Ġiet iffirmata l-ewwel Dikjarazzjoni Nazzjonali għall-Armonija bejn ir-reliġjonijiet. Din id-dikjarazzjoni storika kienet iffirmata minn rappreżentanti ta' reliġjonijiet differenti li iltaqgħu fil-Palazz ta' Sant Anton, inkluż l-Imam Mohammed El-Sadi. Id-dikjarazzjoni titkellem dwar il-valuri komuni li jaqdu r-reliġjonijiet. Fid-diskors tal-okkażjoni, il-President Mary-Louise Colero Preca qalet illi din is-sena hija sena ta' sinifikat kbir b'mod partikolari għall-insara u l-Musulmani għaliex 800 sena ilu seħ dak meqjus bħala l-ewwel dialogu bejn l-insara u l-Misilmin. Hija fissret kif din hija okkażjoni speċjali li se tħalli effett pożittiv fis-soċjetà Maltija u anke fir-Reġjun Mediterranju. Il-President qalet li din id-dikjarazzjoni hija riżultat ta' dialogu kostruttiv illi seħħ f'Malta f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Hija deskrivit ukoll din id-dikjarazzjoni nazzjonali bħala tfakkira dritt universali tal-bniedem għal-libertà tar-reliġjon u twemmin. Saħqet ukoll li dialogu għandu jkun proċess kontinwu biex jikkumbatti l-vjolenza, l-intolleranza u l-konflitt fil-waqt li jippromovi l-paċi u l-ftehim. Dawn tal-aħħar huma l-valuri li qed jiġu ċċelebrati permezz ta' din id-dikjarazzjoni. F'perjodu fl-istorja li d-dinja qiegħda kontinwament taffaċċja iżjed inċertezzi u tensjonijiet soċjali, stqarret li temmen li l-mexxejja reliġjużi għandhom responsabbiltà importanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.